il-Papa? Il-Papa l-ewwel nett kienet dejjem tkun esperjenza sabiħa li tintaqa' miegħu li toħodlu bidejh, għandu dik it-tbissima naturali. Ħadt l-okkażjoni billi ppreżentajtlu anki ritratt tal-istatwa ta' Santa Katrina li tinsab fiż-Żejtun. U barra minn hekk tlabtu jekk jistax jibdel il-kallotta dik li tkun fuq rasu u b'ton ċajtir qal ħanna rajt tiġinix tajjeb jew le għaliex inkella ttirli. Mbagħad ħares lejta ma' ġenbu qallu naħseb tajjeb qallu u bid-dinja. Mbagħad ringrazzjajtu anke fuq dak li qed jgħid fuq l-Afrika, naħseb jiena dak li għandna ngħidu anke aħna bħala Malta, anke speċjalment fil-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin li jridu naħdmu aktar mal-pajjiżi Afrikani. Hija xi ħaġa li l-Papa qed jimbotta wkoll qed jara potenzjal fl-Afrika, naturalment anke mill-lenti tiegħu bħala l-mexxej spiritwali tal-Kattoliċi, però naħseb aħna fl-aħħar mill-aħħar rridu naħdmu anke fuq livelli differenti biex l-Afrika tkompli tiżviluppa u nafu li hemm potenzjal kbir ta' żvilupp u li naħseb aħna bħala Unjoni Ewropea rridu nħarsu lejn l-Afrikani bħala sħab, bħala partners biex bekk kulħadd joħroġ rebbieħ.